Nofs l-elementi li l-Partit Nazzjonalista ressa qudiem l-Awtorità tax-xandir fuq servizzi fost oħrajn imxandra fuq l-Istazzjon Nazzjonali li l-Partit ta' Bernard Grech jidirlu li kien żvantaġġjat ma ġewx ġustifikati. Dan apparti li kwart mill-elementi tal-Partit Nazzjonalista f'dan ir-rigward irterhom il-Partit Nazzjonalista stess. Zvela dan id-deputat laburista Jonathan Attart waqt program fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista li fih kienet jiddebatti mal-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus dwar ix-xandir pubbliku. F'47% tal-każijiet il-Partit Nazzjonalista ressa ma nstabx ikellu il-men ġustifikat. Kenna sitwazzjoni 24% li ġew irterati mill-Partit Nazzjonalista u ġew irterati għaliex ikun hemm forsi xi reazzjoni spontanja inkluż deċiżjoni mill-aktar ma tinftehimx, pereżempju, li tagħmel ilment ħabba l-fatt li l-mara tal-Prim-Ministru kienet mistiedna fuq programm mhux ta' ġejjed kurrenti ta' fuq Serata Ron. Quddiem il-kruċjata li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel fuq ix-xandir nazzjonali, Dr. Attar staqsa lil David Aġus minn kien l-ewwel mistieden tal-programm Extra preżentat minn Xavier Balzan. L-ewwel programm ta' ġrajt kurrenti mxandar fuq l-istazzjon nazzjonali fl-iskjeda tal-ħarifa. Mek il-lawer mistiede fuq il-program per esempio ta' Xavier Balzan? Mux jisit Xavier Balzan? Jisit Xavier Balzan? Mek kien? Kien il-kap tal-oppozizjoni? Tajje, bella kollu. David Aġus imbagħad ħassu imbarazzat xħin id-deputat laburista ta' sfond tal-attakk tal-Partit Nazzjonalista fuq ix-xandir tal-Istat. L-isfond ta' sitwazzjoni tal-Partit Nazzjonalista li qed jipprova jiġustifika nuqqas ta' popolarità tiegħu. U ma tarax. Li tħarix tal-opinjoni pubblika. U ma tarax. Diskriminazzjoni għadhom diskriminazzjoni. Ippermetti li. Assolutament mhux il-każ. Anke saħansi. U paċenzja. Ġej biex jipprova iwaħħal fil-Euro 2020 għal fatt li huwa nuqqas popolari fl-istat.